Tħabbar investiment ta' €1,000,000 fuq aktar minn 32 binja ta' akkomodazzjoni soċjali imferxin f'Qormi. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes, illi fisser kif minn dan il-programm ambizzjuż se jibbenefikaw 336 familja. Huwa qal li dawn il-€1,000,000 marru f'xogħlijiet ta' manutenzjoni u rinnovar, flus li sewwew inkonvenjenti kbar iżda li sebħu wkoll l-ambjent tal-komun. Is-Segretarju Parlamentari qal li dawn il-blokok huma parti minn 5 oqsma ta' djar f'Qormi, Paskarella, Farsina, Blat Wieħed u Blat Tnejn u ta' San Bastian. Żied jispjega kif il-maġġoranza assoluta tal-flus li ammontaw għal €890,000 marru għat-tisbieħ tal-komun u tal-bejt ta' wħud mill-akbar oqsma ta' djar f'ta' Farsina. Dan fil-waqt li €150,000 oħra ġew allokati għal manutenzjoni fuq xogħlijiet ta' urġenza għal 89 familja u €45,000 taħt skema illi benefika minna il-Kunsill Lokali. Barra minn dawn hemm ukoll 40 familja fit-tliet blokok illi se jibbenefikaw minn lifts ġodda. Huwa temm jgħid li fuq kollox dan l-investiment se jservi biex oqsma ta' djar illi ilhom mibnija mis-snin 70 jinbidlu għall aħjar mill-istat degradanti illi kienu fih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.